Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri sostna li l-allegazzjonijiet ta' sfruttar ta' xufiera li jwasslu l-ikel, inkluż pagi baxxi, għandhom jiġu investigati. Camilleri qal dan waqt li kienet iwieġeb il-mistoqsijiet parlamentari t-Tnejn propju hekk kif ġie mistoqsi dwar l-aħħar żviluppi brabta mal-protesta li dawn il-ħaddiema għamlu fl-aħħar. Fil-fatt mal-400 ħaddiem li għamlu konsenji tal-ikel fuq il-pjattaforma Bolt strajkjaw minħabba dak li qalu li l-ħlasijiet tagħhom tnaqsu fl-aħħar żmien bil-konsegwenza li ġie affettwat l-għajxin tagħhom. Il-Ministru Camilleri tenna dwar din is-sitwazzjoni. Il-kumdità sabiħa, però mhux għaskapitu tal-ħaddiem. U allura naħseb illi issa għandu jkun investigat dak u wara anke jittieħdu deċiżjonijiet ulterjuri jekk ikun hemm il-bżonn tagħhom. Dan fl-istess waqt li l-Ministru serraħ ras kull ħaddiem li qed jipprotesta f'każ li ssir vendikazzjoni tal-li qed isostni drittijiet tiegħu. Però nkun ċar, Sur President, tara ma xi ħadd jgħaddilux minn moħħu li lil daw il-ħaddiema għax qed jipprotestaw jista' jneħħihom u japplika għal oħrajn ġodda li żgur li bħala pajjiż, mhux biss bħala gvern jew bħala awtoritajiet, bħala pajjiż naħseb żgur li għandna nieqfulhom u nieqfulhom bis-saħħa. Il-Ministru responsabbli mix-xogħol spjegaw ukoll kif matul il-jum ta' tlieta kellha ssir laqgħa bejn dawn il-ħaddiema flimkien mad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u tal-Impjiegi DIR u l-Jobs Plus. Sa dan it-tant huwa ċċenna r-realtajiet il-ġodda li qed jgħaddi minnhom pajjiżna u tenna kif dan l-allegat sfruttament jista' jitnaqqas jew jiġi eliminat ukoll billi jittieħdu deċiżjonijiet ibbażati fuq il-bżonnijiet tas-suq. U l-mistoqsija tkun hemm lok ta' aktar ħaddiema li jiġu minn barra sabiex jaħdmu f'dan setturi meta jsir il-market testing f'dan ir-rigward. Hemm lok ta' aktar, għax l-opinjoni tiegħi hija li ma naħsibx li għandna bżonn iktar, kemm jekk tara l-ammont ta' white plates li hawn u kemm jekk tara l-ammont ta' couriers dawn li jġibu l-ikel lil kull wieħed waħda minnha wara kollox. Brabta ma dan ukoll it-Tnejn is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali NDLU innota li kien għad m'hemmx rapporti jew ilmenti irreġistrati mad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi. Fil-fatt tenna li d-Dipartiment ilu proattiv u mwaqqaf qatt jivverifika kemm ma' min iħaddem kif ukoll mal-ħaddiema nfushom dwar il-kundizzjonijiet tax-xogħol. Dan anke fl-isfond ta' liġi ġdida li ddaħlet fis-seħħ f'pajjiżna f'April tal-2023 li permezz tagħha pajjiżna sar wieħed mill-Istati Membri Ewropej li ta' dritt ta' paga minima lil food couriers flimkien ma' drittijiet oħrajn bħal sick leave, bonus statutorji u ħlasijiet għall-overtime.